L-għodwa tajba. Illum l-14 ta' frar il-ħin issa saru id-9 ta' filgħodu jien jien mifsud Direttur Ġenerali fis-Segretarja Edukazzjoni Kattolika l-kollega tiegħi Annalise Tabone li tgħinna fil-proċess tal-admissions fl-iskejjel ta' Knisja nilqgħukom għal din ix-xandira diretta li biha fil-fatt qegħdin niftħu is-sensiera ta' xandiriet li ser ikollna għal dħul fl-iskejjel ta' Knisja f'Malta u f'Għawdex. Din ix-xandira partikolari kif tafu intom li nqattu manna tal-ħin hija marbuta ma' Lawra Vikuna għal skola ġewwa Għawdex. Bħalma nagħmlu dejjem tajjeb li nibdew b'talba mulej dejjem magħna ma niftakru fih aħna wkoll. U mbagħad nibdew bil-ispjega għall-ġurnata tal-lum u ngħaddu bil-polza. Bisem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej llum qegħdin infakru b'mod kummerċjali sfortunatament il-festa tal-imħabba. U ħafna minnha mmorru f'ħafna frifet u ħrejjef kultant u stampi tal-imħabba b'mod illi forsi huwa sabiħ imma daqsxejn superfiċjali. Inti rejtna mod ieħor ta' mħabba. U rejtna li l-imħabba hija lotja li tista' twassal sal-ikbar sagrifiċċju, loti ta' dak li jkun b'mod sħiħ tal-ħajja u tal-maħfra. U llum nixtiequ nitolbuk mulej li tfakkarna xi tfisser il-vera mħabba għax xi kultant għandna ħafna pressjonijiet u ġibdiet illi jnessuna. Jnessuna xi din l-imħabba. Jnessuna li l-imħabba tinkludi wkoll li nħobbu l-dawk illi forsi weġġawna. Li nħobbu l-proxmu tagħna, li nagħmlu l-ġid l-oħrajn. Kieku kulħadd vera jifhem x'inhi il-kelma mħabba mulej. Kieku jiena nifhem u jirnexxieli ngħixha aktar. Il-ħajja tkun ħafna ħjar għal kulħadd. U nemmnu li nkunu qegħdin nifdu dak li inti tixtieq minnha. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid kif is-sema qiegħda fl-art, ħobża kuljum tina llum ħafna dubietna bħalma nafu minnu ħati għalina daħanix fit-tiġrib tal-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu għaddisa Marija mala tlabajna mitinbin issa fis-sija ta' mewtana. Amen. Niftakar ukoll f'dawk li għandhom tiċrita fl-imħabba u ma nistax ma nsemmix il-weġat ta' min għandu kif tilef xi ħadd għażiż għalih. Niftakru fihom ukoll fit-talb tagħna ta'. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem iddifuqhom jistrieħu ma fis-sliem. Amen. Sem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, li ħanamlu dan illum, ħanaddi l-kelma lill-kollega tiegħi l-Annalise. Għawek ħanwaqqgħu ħafna formalitajiet, Annalise u jiena kollegi ta' xulxin. Annalise tkun qed tagħtikom daqsxejn spjega kif ħanimxu f'dan il-proċess wara niftħu l-envelop li fihom l-ismijiet, impoġġu l-ismijiet dak il-kontenitur, nintellawhom wara xulxin u naraw mbagħad jekk intkom skont ir-ranking li tkunu ġejtu fih għandkomx il-pjaċir li tieħdu l-option tal-iskola li nagħtitilkom. Għandek kelma lilek Annalise, grazzi. Bonġu, nilqawkom għal polza tal-Lawra Vikuna tal-Kinder 1. Kif informajna fl-ittra li batna lilkom il-ġenituri, irċivejna 4 applikazzjonijiet u kif jindikaw ir-regolamenti jistgħu jitlu 3 applikanti. Bekk f'din il-polza l-ewwel 3 li se jitilgħu fil-polza ħanċemplulkom fejn intkom tkunu tistgħu tikkonfermaw l-għażla tagħkom għall-Lawra Vikuna. Min jiġi ir-raba post ħajjosem fil-polza ġenerali li se ssir it-3 25 ta' Marzu. Kemm nagħtu ċansu tgħid Annalise biex tiftaħ l-envelop u npoġġu l-ismijiet ġewwa l-kontenitur. Ħanibda b'daqsxejn minn forsi ġieli segwa x'għandiriet oħrajn qabel jaf illi inħobb infakkar il kulħadd aħna napprezzaw ħafna l-fiduċja li intom toffru fl-iskejjel tagħna u nippruvaw li l-iskejjel tagħna jagħtu l-aħjar servizz possibbli f'dak li hija l-esperjenza ħeroistika u edukattiva tat-tfal li tkunu f'dan ilna inqawwi qalb il dawk illi ma jirnexxilhomx. Dan il-postijiet huma limitati, dawk li ma jirnexxilhomx illi jispiċċaw fl-iskejjel tagħna nifhem id-diżappunt però inqawwilkom qalbkom għax l-iskejjel f'Malta kollha jippruvaw jagħmlu l-aħjar servizz u l-aħjar għallu tagħhom dak li qegħdin jagħmlu. Mela bekk ħanibdew bl-ewwel isem
Mintoff Ela. Mintoff Ela. Il-numru G0494 Mintoff Ela. Naddu għattini jisem. Bin-numru G0451 Merċieqa Jacob. G0451 Merċieqa Jacob. Naddu għat-tielet. It-traġġe 0438 Merċieqa Caleb. L-letter G0438 Merċieqa Caleb. Ir-raba' u l-aħħar isem illi kellna f'din il-polza żgħira bl-ittraġġe 0378 Rika Finkel Noah. Letter G0378 Rika Finkel Noah. U bekk tellajna l-erba' ismijiet li għandna f'din il-polza għalhekk issa se nkunu qegħdin nagħmlu kuntatt magħkom li qegħdin issegwuna biex naraw jekk intkom tikkonfermaw xi li tixtiequ tieħdu il-post li qed jiġi offrut lilkom fl-Awra Vikuna ġewwa l-Għasri Għawdex. Nistenna li tgħaddi l-ewwel telefonata u ħankunu qegħdin nitkellmu lill-ġenituri ta' Ela Mintoff bl-ittra G0494 nistennew li nkellmu lil xi ħadd mill-ġenituri jew responsabbli ta' Ela Mintoff. Hello. Hello, bonġu sinjura, bonġu. Bonġu. Nixtiequk tgħidilna jekk hux ħadd ikkonfermaw il-post li qed jiġi offrut lil Ela Mintoff fl-iskola Lawra Vikuna. Iva, Iva, thank you. Grazzi ħafna, ġata tajba. Thank you lilkom, ġurnata tajba, grazzi. Ciao. Bye, bye. Għalhekk Ela Mintoff konfermata li ħadkun qed tieħu posta ġewwa Lawra Vikuna. Ngħaddu issa għal ġenituri jew il-persuna responsabbli li ħadkun qed tkellimna għal Jacob Merċieqa. Nagħtu ftit ċansa kemm il-kollegi jirnexxihom iqabduna u tgħaddi l-linja. Jidher illi daħlet il-linja kku. Hello. Hello. Bonġu, sinjura, bonġu. Bonġu. Kelmu mal-mami jew ma' xaħat responsabbli minn Jacob Merċieqa sewwa? Iva. Nixtiequk tgħidilna hux ħadd ikkonferma il-post li qed jiġi offrut lilu fl-iskola Lawra Vikuna, please. Iva. Tajjeb ħafna. Grazzi sinjura, komplimenta ġradat tajba. Grazzi lilkom, ġurnata tajba. Thank you. Għalhekk Jacob Merċieqa wkoll qed jieħu postu fl-iskola Lawra Vikuna imiss issa lil Caleb Merċieqa il-ġenituri jew xi ħadd responsabbli minn Caleb Merċieqa li ħajkunu qegħdin jgħidulna wkoll jekk jaċċettawx il-post li qed jiġi offrut lilu. Daħlet il-linja. Hello, bonġu, s-sur Merċieqa qed nassumi imma jista' jkun differenti wkoll. Bonġu. Qed titkellmu għan-nom ta' Caleb Merċieqa sewwa? Iva. Intkom tixtiequ taċċettaw il-post li qed jiġi offrut lilu fl-iskola Lawra Vikuna jekk jogħġbok? Iva, nikkonfermaw li nixtiequ nattendu, please. Tajjeb ħafna, grazzi l-komplimenta ġurnata tajba, tagħlilkom. Bye, thank you. Lilek ukoll, grazzi. U għalhekk Caleb Merċieqa wkoll jieħu t-tielet u l-aħħar post li kellna offrut ġewwa Lawra Vikuna
jifdal biss il-Noa li dispeċina f'dal każ m'għandix il-post li jista' jiġi offrut lilu ġewwa Lawra Vikuna, però kif spjegat tajjeb Annelies hemm il-parteċipazzjoni fit-tielet polza. Bekk illum nawguraw il dawn it-tliet studenti ġodda li naqdu fil-familja tagħna fl-iskejjel tal-Knisja, nawguraw lilkom il-kumpliment tal-ġurnata u tmiem il-ġimgħa tajjeb u nawguraw il kulħadd il-jum San Valentinu it-tajjeb. Grazzi u l-kumpliment tal-ġurnata tajba. Saħħit.